Pajjiżna kiteb paġna ġdida fl-istorja tal-qasam tal-enerġija. Kienu 16 minuta ta' 2 filgħaxija meta fil-preżenza tal-Prim Ministru intfew għall-aħħar darba l-4 turbini li kien fadal jitħadmu bil-heavy fuel oil. Għalhekk ingħatat id-daqqa tal-mewt lil dan l-aktar żejt li jinniġġess u l-impjant ta' Dellimara beda jitħaddem għal kollox bil-gass. Ftit tal-minuti wara li ntfew it-turbini spikka mument ieħor emozzjonali. Flimkien mal-Prim Ministru naqdu żewġ titfal minn Birżebbuġa u Marsaxlok, żewġ lokalitajiet li l-heavy fuel oil fisser kapitlu ikraħ. Dawn it-tfal għalqu l-aħħar valv li minnu kien għaddej il-heavy fuel oil u għalhekk ftit wara l-aħħar daħna mit-ċumnija qebet fi smewiet kaħlija biex qatt iżjed ma terġa' tidher. Kien mument li sammar lil dawk li assistew għal din iċ-ċerimonja qasira iżda sinifikanti għaliex il-ġenerazzjonijiet tal-lum u ta' għada jistgħu jieħdu nnifs aktar nadif. Waqt din iċ-ċerimonja tkellem il-Prim Ministru Joseph Muscat li saħaq li bl-għeluq tal-impjant tal-heavy fuel oil u l-qalba għall-gass serraħna rasu lidna. Illum qed inserħu moħħ il-familji li uliedhom u uliedhom se jkunu qed jgħixu f'ambjent aħjar u farja aktar nadifa. Dan bl-istess mod li għalaqna l-power station tal-Marsa u tejjibna il-ħajja ta' tant nies fl-inħawi, issa nibdew bil-proċess biex fi ftit xhur taqa' wkoll dan l-aħħar simbolu tal-tniġġis illi kellna f'pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega kif issa pajjiżna mhu se jħalli lil ħadd ireġġa' l-arloġġ lura u saħaq li dik li ħaddieħor sejħi l-aħrafa issa saret realtà. Dak li bassarna, dak li wedna, illum il-ġurnata kburin li aħna xhieda tiegħu hawnhekk illejla. Din hija ħolma li ma kinitx ħrafa. Din hija ħolma li issa hija r-realtà ta' pajjiżna għas-snin u għad-deċenji li ġejjin. Joseph Muscat saħaq li fi ftit ta' xhur oħra se titlaq ukoll il-garanzija li kien għamel il-Gvern biex dan il-proġett jitwettaq. Qal li n-nifs starja aktar nadifa, speċjalment lil dawk fin-nofsinhar ta' Malta, isegwi nifs qawwi li kien ingħata lil familji u n-negozji billi nataw traħħis fil-kontijiet sa' dawlu tal-ilma. U spjega li l-proġett tal-enerġija mhuwiex iżolat, iżda marbut ma' proġett għat-twetti tal-ġustizzja soċjali. Dan l-impjant kellna bżonnu u għandna bżonnu mhux biss għas-sigurtà tal-provvista tal-enerġija. Iżda għandna bżonnu biex inkunu nistgħu inħarsu il-qudiem għal aktar tkattir ta' ġid. Għaliex l-enerġija l-pont li taqqat it-tkabbir ekonomiku, il-ġustizzja soċjali u s-sostenibilità ambjentali flimkien.